mhux talli il-Prim Ministru kompla jitfa' dubju fuq l-integrità tal-Maġistrat Gabriella Vella talli anka il-Ministru tal-Ġustizzja Jonathan Attard kompla b'din l-istess retorika. Il-Ministru saħansitra imur oltre minn hekk u jgħid li dak li ntqal fil-konfront tal-qorti intqal għax dik hija responsabilità li għandu l-Gvern. Ġustifikati li wasaltu biex tgħidu dal-kliem? Hija fir-responsabilità tagħna Xavier, għaliex dik hija sentiment rifless tal-poplu. Meta jkollok ċirkostanzi qed jitkellem dwar fatti l-kollega tiegħi, il-fatti huma li kellek maġistrat li ħadet 4 snin u nofs, mhux 60 ġurnata kif tgħid il-liġi, jew xi estensjoni raġonevoli, 4 snin u nofs. Fuq TVM, Xavier Balzan staqsa lil Jonathan Attard kif jiddiskrivi s-sitwazzjoni preżenti fejn ex-Ministri tal-Labor qed jiġu investigati f'inkjesti oħra fosthom tal-Electrogas u tal-Panama Papers. Bil-Ministru tal-Ġustizzja jgħid biss li dawn huma momenti ta' sfidi. Huma sitwazzjoni ta' sfida għall-pajjiż kollu. Ħankun ċar, jiena ma noqgħodx indur mal-lewsa. Waqt din id-diskussjoni, Shadow Minister għas-Saħħa Adrian Delija tkellem dwar il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali, fejn saħaq li ma jistax ikollok professjonista bħal Edward Cicluna li għandu dawn l-akkużi fil-konfront tiegħu u jibqa' f'din il-pożizzjoni li għandu, speċjalment meta dan kien ukoll Ministru tal-Finanzi. Jekk inti Ministru tal-Finanzi, la tinsemmu il-Professur Cicluna, illi taħtek ingħata kontratt ta' 4 biljuni, mhux ta' 400 miljun. U qed tinduna li sena wara sena mu qed jiġri xejn minn dak imwiet. Kellhom iġibu garanzija bankarja, ma ġabuwiex. Kellhom joħorġu upfront huma investiment ta' 200 miljun. M'għamluhx. Kellhom jibnu sptar. M'għamluhx. Kif tista' tgħid li m'hemmx responsabilità politika u qed naġlu jekk minkejja da kollu hemm issa wkoll sejbien tal-qorti li qed tgħid da kien jidher ċar daqs il-kristall li kien hemm premeditazzjoni li qatt ma jsir xejn. Bid-deputat Adrian Delija jistaqsi għalfejn il-Kummissarju tal-Pulizija m'għamilx l-investigazzjonijiet tiegħu brabta mal-privatizzazzjoni ta' 3 sptarijiet, hekk kif fakkar li inkjesta maġisterjali tista' ssir waqt li l-Kummissarju jagħmel l-investigazzjonijiet tiegħu. Fi kliem Adrian Delija, dan kollu li qed nassistu għalih bħalissa qed jagħmel ħsara irreparabbli lil pajjiżna.